L-għana folkloristika Maltija ġiet rikonoxxuta mill-UNESCO li hija aġenzija fiħdan il-ġnus Magħquda bħala wirt intanġibbli tal-umanità. Dan l-unur prestiġjuż ingħata lil din it-tradizzjoni f'Diċembru u ngħaqad ma' dak tal-ftira Maltija li wkoll tgawdi minn dan l-unur. Kruta One News poġġa mal-Annej Joe Busuttil magħruf bħala l-Bużu li tkellem magħna dwar din it-tradizzjoni. Busuttil ilu mal-4 diċenji jisma' l-għana u janni u qasam in-namra tiegħu anke lilin minn xtutna flimkien ma' Maltin li emigraw lejn l-Awstralja. Mal-Bużu ltqajna f'Ħal Tarxien biswit il-Knisja Parrokjali. Hemmhekk għalinna li hemm ħanut li 20 ta' snin ilu kien minn tal-ewwel li kellu l-kitarri mdendlin. Huwa għalinna wkoll li faċċata kien joqgħod wieħed mill-kitarristi prinċipali tal-ħanut. U hemmhekk faċċata kien hemm il-kitarrista Pietru, kien wieħed mill-kitarristi li kien jiġi idoqqilhom hemmhekk. Jiġu l-għannejja jaqbdu l-kitarri imbejtu għana u dak iż-żmien. Busuttil kompla jispjegalna kif dari kienu jiġu bosta għannejja miż-żejtun ħalaxa u l-gudja fl-istess ħanut. Mhux fil-ħwienet biss kont tisma' l-għana iżda saħansitra waqt il-faġenti ta' kuljum, b'mod partikolari in-nisa kienu jgħannu biex jgħaddu l-ħin b'dik li hija magħrufa bħala l-għana tal-banju. Meta mistoqsi dwar il-premju li tradizzjoni rċeviet dan l-aħħar, il-Bużu esprima s-sodisfazzjon tiegħu li l-għana ġiet rikonoxxuta b'dan il-mod. Barra li unur għal pajjiżna, huwa unur għall-għannejja, illa li ġejna konoxxuti. Għax l-għannej bniedem spirtu pront u ħadd ma jagħmlek għannej li jista' idaħħlek ġal għannejja, ikollok ħabib. Hija għannej ma jagħmlek ħadd, għannej titwielet għannej. Inħossni li għandi nkun gburi biha. Temm jinnota li għalkemm tradizzjoni m'għadix prattikata ta' kuljum, in-nies xorta għadha tikkonkorri biħġara għal dan it-tip ta' mużika folkloristika. Meta jsir l-għana, anke nies jiġu, in-nies għadha tiġi għall-għana. ċertu tradizzjoni m'għadix kif kienet qabel. Illum sar iktar kummerċjali l-għana. Qabel kien inqas kummerċjali, l-għana kien iktar ta' passatempi. Għana spirtu pront tal-fatt jew labor mliża il-kol huma parti mill-identità ta' pajjiżna.